Mexjin ġmielhom ix-xogħlijiet fuq il-kumpless sportiv u s-sala ġdida fl-Iskola Sekondarja ta' Santa Lucia St. Thomas More b'investiment ta' madwar 4 miljun euro tfal li attendu f'din l-iskola u l-komunità ta' Santa Lucia ser ikollhom faċilitajiet moderni u mill-isbaħ sabiex jew jipprattikaw xi tip ta' sport jew itellew xi attività. F'kumment ma' dan l-istazzjon is-surmas tal-Iskola Sekondarja St. Thomas More spjega kemm hu bżonjuż dan l-investiment għal 500 student li jieħdu l-edukazzjoni tagħhom f'din l-iskola. L-istudenti hawnhekk u l-komunità ta' Santa Lucia bħala komunità anke skolastika batew mingħajr din il-binja minħabba l-fatt li minħabba l-elementi ta' natura ħafna drabi ċertu lezzjonijiet u ċertu attivitajiet bħal pereżempju Prize Day, eċetera, daw kienu jsiru barra l-binja tal-iskola. Issa, permezz ta' din il-binja, se jkollna l-faċilità li l-affarijiet nagħmluhom ġo darna stess. Ix-xogħlijiet f'din l-iskola li nbniet fl-1997 mistenni jitlesta l-aħħar ta' din is-sena. Fi żjara fuq il-lan tax-xogħol l-erba' filgħodu l-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana qalet li dan il-proġett bżonjuż jikkumplimenta l-proġetti mas-siġġi l-oħra li qed iwettaq dan il-Gvern fil-qasam edukattiv. Huwa parti wkoll mill-programm ambizzjuż ta' 50 miljun euro ta' xogħlijiet li għaddejjin bħalissa u ovvjament wieħed ma jridx jinsa l-investiment ta' 80 miljun illi diġà sar mill-2013 sal-lum. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll is-Sindku ta' Santa Lucia Charmaine St. John.